Eżempju, mort darba għatla, hello, tamillek, there's a man. Għallek għaw sabiħa, għalt li għandu tuffiħa, għalt li għet jitmaħħa l-zimel. Kien għadu kif mit, tiju tijaj li jiena da tiju tijaj forsi rajtu 3 darbit fajti. Assja? Tajjeb, nejxu fl-istess pajis, imma maħnix close. My memory of him is dak kellu zwimel ta' tiġrija. My memory, il-memorja tijaj, Moħħok ma' tijaw, memorja tijaw, huwa nitimaw iż-żimel it-tufiħ. Jien m'għandix idea xi jeklu żimel, ma fimt, għatilla mi, għatazziju. Mbagħad għalt li għalfejn qed jorini. Għalt li daw il-kpiepel, għalt li l-ħodor, għalt li that they were, għalt li on St. Patrick's Day. Għatax Patrick jismu. U minn daw, għandi ħafna. Ma hi morta għanda ta' Iġib meta ngħidlek ħafna, xi mitej. Jien morta għanda milux l-istess waħda. Best friend tijak medium, fettejt. Xi mitej. She is quite a good friend. Issa mort minħabba tija u x'ma qaltlix li ma tistax ma tistax qed pinġija qed pinġija tajlek u di. Tinsiex li qatt ma tkun iltaqat magħhom u fuq in-nanna fuq in-nannu. Mela jiena morta għanda ta' di milux fuq u an old lady, dressed nice, whatever. Why is she throwing oranges? Okay, why is she throwing oranges? Why tekin? Għatli why? Oh no, lallu, nanna. Lejliet, kont titkellem Melin, u għatlu, I wish my nanna comes, għatlu, whatever, nitkellmu, u għadeb ġejn l-ser. My nanna was funny, kon najdlu, għatlu, I used to tease her, I used to make fun of her, kon nidħol id-dar, all right? U kull ma namillek. Zbieħ l-arint nan. U tamil, hu wahda ktajb għalik, hu wahda. U kont hu wahda. U naf, u għet Nikola bil-mot naf li ħatajd li tajba hu oħra, nanna ek. U għet najdlu dil-istoria lejliet, għet najd l-istoria l-lin tal-larinċ. Poġġi bil-qeda. U għet kellimni fuq l-em u fuq l-għabda, this woman, why is she throwing up the sejrek? All right, the table's full of oranges. U jien minnara xej l-arinċ, ġifiri. The table's full of oranges.